Bejn Jannar 2014 u Jannar 2015, 330 student ibbenefikaw mill-programm ta' Boros ta' Studju Masterit. 66 student ieħor ibbenefikaw mill-iskema ta' scholarships offruti mill-Gvern. 44 f'livell ta' PhD u 24 fuq livell ta' Masters. Nhar it-tlieta ingħataw ċertifikati lil dawk li bbenefikaw minn dawn l-iskemi. Il-koordinatriċi tal-iskemi Josephine Sultana spjegat kif il-biċċa l-kbira ta' dawk li applikaw ingħatatilhom il-borża tal-istudju. Tul il-preżentazzjoni wieħed seta' jinnota id-diversi oqsma li fihom dawn l-istudenti qed ikomplu jitħarġu, fosthom il-manifattura, l-edukazzjoni u t-turiżmu. Bħala suġġetti jvarjaw, però bil-regolamenti aħna konna marbuti l-istudenti rridu japplikaw taħt 9 priority areas li ġew identifikati minn qabel li huma taħtieġa għal pajjiżna u għall-ekonomija tagħna. Preżenti għall-lotja ta' ċertifikati kien hemm il-Ministru għall-Edukazzjoni u x-xogħol Evarist Bartolo u s-Segretarju Parlamentari għall-Fondi Ewropej Ian Borg. Il-Ministru Bartolo tkellem dwar kif ftit tal-jimilu żar kumpanija tal-IT u nnota kif aktar minn nofs l-impjegati kienu żgħażagħ Maltin. U qal li hu grazzi għal ħila u l-ispeċjalizzazzjoni ta' dawn iż-żgħażagħ li l-kumpanija qed tirbaħ kuntratti internazzjonali importanti. Bartolo saħaq ukoll fuq kemm pajjiżna qed ikun kompetittiv għax qed ikollna nies ta' kwalità għolja. Is-Segretarju Parlamentari Borg tkellem dwar kif l-iskema Masterit hija finanzjata minn fondi Ewropej u għal-ġejjieni hemm ħsieb li dan l-investiment jiżdied. Matul dawn l-aħħar 18-il xahar din l-amministrazzjoni ħasbet sabiex toħloq din l-iskema, skema li eventwalment investejna fiha 5 miljun euro mill-Fond Soċjali Ewropew u fiha fl-erba' sejħet li kien hemm benefikaw 650 student u skema rekord, investiment rekord.